Il-gvern ta' Robert Sabela tikompli għaddej bit-tixrid tal-misinformazzjoni u din id-darba kien imiss lill-Ministru Giulia Farrugia Portelli li tkompli tisgwida lin-nies dwar id-dikjarazzjoni tal-assi. Il-ħamis filgħodu l-Ministru Farrugia Portelli pruvat tagħmel minn kollox biex ma twiġibx dwar din il-kwestjoni. Tant li wara konferenza tal-aħbarijiet pruvat toħroġ mill-bib tal-ġemp biex tevita lill-ġurnalisti. Għafjatkom ma restaqtuhomx il-Parlament id-dikjarazzjonijiet tal-assi. Eda fuq il-linja, stanna ftit. Restaqnihom, għandek informazzjoni skorretta. Speaker, għalli għadhom kom ma restaqtuhomx. Zbaljata, thank you. Morru kontra trasparenza, Ministru. Meta l-veritaj li d-dikjarazzjonijiet għadhom ma ġewx preżentati lill-Parlament. Robert Sabela fil-fatt għadu ma publikax id-dikjarazzjonijiet tal-assi tiegħu u tal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari tiegħu għas-sena 2023 fil-Parlament. Din l-informazzjoni hija essenzjali biex jinkixef l-abbuż ta' poter u l-ġid li ma jistax jiġi spjegat u hija għodda kontra t-tixħim u forum oħra ta' korruzzjoni. Din l-iktar darba li d-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-Prim Ministru, tal-Ministri u tas-Segretarji Parlamentari se jiġu preżentati tard fil-Parlament. Fl-aħħar jiem ġiet ukoll irrifjutata talba għal kopja ta' dawn id-dikjarazzjonijiet tal-assi. Talba li saret mill-ġurnalisti indipendenti.